Kif tara lil Thomas qalbek tingħafas bil-ħlewwa. Ta' 2 u nofs dan it-tifel xkejken spiċċa l-isptar wara li ommu innutat li mhux jimxi sew. Qafsa ta' qalb. Meta fil-bidu kienu jitaqbulu biex jieħdulu d-demi u biex jituħ xi drib kienu jagħmlulu l-kanjula. U sakemm isibulu l-vina u hekk dik kienet qafsa ta' qalb kbira x'tgħix kemm jgħajjat u jwerżaq, ġieli konna qegħdin xi 4 min-nies insommuh dan it-tifel. Mhix ħaġa sabiħa xejn. In-nanniet ta' Thomas li għalihom it-tifel huwa l-mimmi ta' jnejhom qed jagħmlu minn kollox biex jissapportjaw lil binthom f'dawn il-mumenti tant ibsin. U anke li tara l-om u minn xi xaddejja u x'in tkun qed biddillu taralu l-marki. Tħoss ħafna ħafna. Anke l-futur tiegħu u hekk. U meta tħossok isek ma tista' tagħmel xejn. Hija vera xi ħaġa li tmiss il-qalb. Importanti nagħmlu kull ma nistgħu biex ngħinuhom. Caroline hija għalliema ta' xjenza u meta mardilha bina ħajjita inqalbet ta' taħt fuq. Kelli naqaf naħdem. Jiena x-xogħol inħobbu ħafna. Jiena teacher ta' science. Naħdem fil-middle school, l-istudenti nħobbhom ħafna, il-kollegi tiegħi l-SMT ġifieri tal-iskola. Dak kien sagrifiċċju kbir għalija li kelli naqaf mix-xogħol. Caroline tappella biex fil-maratona tal-ġimgħa l-kbira in-nies jingħaqdu flimkien. Imma l-fatt li wasalna l-isptar u hemm Puttinu u ħajtuh ir-rigal u li jagħmlu li naqbela kafè. Tibda l-ġurnata differenti. Fix-xahar mad-9 familja jitilgħu Londra għal kura minħabba mart serju u għalhekk Puttinu qed jaħdem biex ilesti binja ġdida fiċ-ċentru ta' Londra biex il-Maltin ikunu biss ftit minuti l-bogħod mill-isptarijiet ewlenin ta' Londra. Fil-ġimgħa l-kbira il-maratona ta' Puttinu biex tittaffa tbatija ta' tant familji Maltin u tant tfal li jkollhom bżonn il-kura.